Xtaqt li kont magħkom fiżikament għal din maratona biex nappella lil Maltin u Lawċin ħalli bħal dejjem inkunu ġenerużi, speċjalment ma' dawk li fostna jeħtieġu l-ispalla tagħna. Din id-darba Dunġwan flimkien mal-il-Karl Vella Foundation u s-Sorjiet tal-Orsolini qegħdin jaħdmu biex nagħtu l-għajnuna tagħna lil tfal li għaddejjin minn diversi esperjenzi negattivi f'ħajjithom. Ħalli ħares ma jkunx hemm organizzazzjonijiet bħal il-Karl Vella Foundation pereżempju li qed jieħdu ħsieb tfal li jkunu għaddejjin minn trauma ta' mart serju, li jkunu għaddejjin fuq xi membru tal-familja tagħhom. U bis-saħħa tal-Karl Vella Foundation qed isibu sapport kbir. Min-naħa l-oħra rrid nirringrazzjaw ukoll is-Sorjiet tal-Orsolini li bil-passjoni u d-dedikazzjoni tagħhom baqgħu jaħdmu fil-qasam tat-tfal. Jaħdmu ma' tfal li ma jkunux qed jgħixu fil-familji tagħhom. Irrid nagħti ħajr lil ħafna volontira wkoll li qed jiddedikaw ruhom biex jgħinu lil dawn it-tfal permezz tal-Karl Vella Foundation u s-Sorjiet tal-Orsolini. Sa dan it-tant biex il-Karl Vella Foundation u s-Sorjiet tal-Orsolini jkunu jistgħu jibqgħu jifqu ma' dawn it-tfal għandhom bżonn ħafna riżorsi. U għaldaqstant inħeġġiġkom biex tagħtu l-għajna tagħkom. Nieħu l-opportunità wkoll biex nirringrazzja l Dunġwan għax-xogħol kbir u siewi li għamel.